Moscovici, il-Kummissarju Ewropew għall-Affarijiet Ekonomiċi u Finanzjarji, qal li Malta tinsab fi triq it-tajba biex toħroġ mill-proċedura ta' deficit eċċessiv. Huwa ddikjara dan meta fil-jum ta' Tlieta saret laqgħa tal-Ecofin li għaliha kien preżenti il-Ministru għall-Finanzi Ewropew. Pajjiżna daħal fil-proċedura ta' deficit eċċessiv, riżultat tal-aħħar sena ta' Gvern Nazzjonalista. Ir-regoli Ewropej jobbligaw lil pajjiżi tal-Unjoni Ewropea biex id-deficit tal-Gvern ma jkunx iżjed minn 3% tal-prodott domestiku gross. Amministrazzjoni ġdida bdiet ħidma biex id-deficit ikun ikkontrollat u l-Ministru tal-Finanzi esprima s-sodisfazzjon tiegħu għal kummenti tal-Kummissarju Ewropew. Tul daw sentejn wara li tħallna fid-deficit eċċessiv, bdejna bit-targets li ninżlu taħt 3%. Fil-fatt fl-ewwel sena waqqajnieh b'1% għal 2.7. Issa qed nistennew riżultat ta' Diċembru biex meta jiġi kwalifikat nisperaw li jkun qrib 2.1% li jżomm it-targets tagħna. Il-Ministru Xikluna qiegħed jittama li tħabbira tal-Kummissjoni Ewropea li tkompli żżid il-fiduċja f'pajjiżna tkun uffiċjali fi żmien xahrejn. U f'April Mejju mbagħad jiddikjaraw lil Malta li tkun ħarġet minn dan id-deficit eċċessiv.